Is-sistema tal-cold cap taħdem billi tkessaħ il-qurrija tax-xahar. Studji xjentifiċi jurew li f'ċertu każi meta tintlibes din il-beretta, ix-xahar ma jaqax waqt il-kimoterapi. Waqt l-edizzjoni tal-Breakfast News, rappreżentanta tal-Breast Care Support Group tkellmet dwar dan. Jilbsu l-cold cap waqt il-kimo u ma jaqax ix-xahar. Isalvaw xahar. Ġozett titkellem ukoll dwar l-effett fuq in-nisa għal fatt li waqt il-kimo jaqalhom xarhom. L-iktar waħda kifra fuq il-mara hija li jaqala xara. Dik ma stajtx naċċetta. Il-mara tneħħilha xara tneħħilha kollox, mhux vera. Waqt l-istess programm kienu diskussa effetti oħrajn tal-kimoterapi. Side effects huma ta' dwejja nista' ngħid ħataqalek xarek, jitbaxxilek id-demm, allura ħajkollok bżonn xi blood transfusions. Ġili jkollok ulċeri f'ħalqek u ġieħ ta' żaq, allura ħatkun daqsxejn miġuħ, ġifieri l-kimo mhux xi ħaġa sabiħa li tieħu. Minkejja dan kollu l-pazjenti Għawċin qatt ma jingħataw raġunijiet validi għala ma tingħatax kimo fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Imma kull darba jgħidulna mhux possibbli, mhux possibbli. Itukom raġunijiet għaliex mhux possibbli? No. Waqt il-programm ixxandret ukoll intervista ma' ġenituri li għandhom binhom ta' 3 snin qiegħed isofri minn tumur f'moħħu. U li ġralu hekk, ibsa ħafna, tweġġa ħafna, fimt, għax ma tistax taċċettaħħa, fimt. Veru tara ħsejr il-qoddim, imma dib dawn tgħid il-għala t-tifel tiegħek.